L-għaqda għal darba oħra kienet il-messaġġ ewlieni fl-attività milit flimkien li ttelet fi Pjazza Kastilja. Il-President ta' Malta użat il-ħin tagħha biex tfajla tas-sekondarja għaddiet il-messaġġ li fis-soċjetà u fil-politika nindirizzaw l-ideat u l-opinjonijiet u mhux il-persuna. Dan biex ma nitilfux l-aspett uman tal-persuni li l-koll jixirqilhom rispett. Appellat ukoll biex ikompli jkun miġġieled il-faqar u l-ġid ikun imqassam aħjar ma' kulħadd. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru saħaq li l-poplu Malti fil-verità huwa wieħed maqut, tant li l-vuċijiet ta' firda ma jirrappreżentawx lill-poplu Malti, tant li nispiċċaw nitkellmu dwarhom. Jinnejt nitkellmu dwar in-normalità tal-poplu Malti li huwa poplu li jħobb, poplu li joss, poplu li jikkustinja jellatika, ma jaqbilx. Kull fejn hemm tlieta minn nies hemm 7 opinjonijiet, imma dik hija normali ħafna. Imma fl-aħħar mill-aħħar nafu ninaqdu bħala familja fil-postijiet tax-xogħol tagħna, fid-djar tagħna. Il-Prim Ministru tenna l-appell tiegħu biex għal darba oħra l-poplu Malti jkun ġeneruż fl-istrina favur il-Malta Community Chest Fund kif dejjem għamel għax ħass li huwa d-dover tiegħu. B'referenza għal każi ta' terrorizmu bħal fil-Ġermanja u l-firda saħaq li l-iktar ħaġa li jixtiequ dawn il-persuni huwa li nabbandunaw il-ħajja tagħna ta' kuljum u li ma ninaqdux u niċċelebraw flimkien. U fil-verità dan huwa bil-maqlub allura ta' dak li rridu nagħmlu. Irridu nkomplu niċċelebraw, irridu nkunu aktar mal-familja tagħna, nkomplu nitkellmu dwar dak illi għaqadna. Għax il-moment illi mmorru biex nitkellmu naġixxu biex ninfirdu huwa il-moment illi dawn il-persuni jkunu rebħu. Jien nixtieqilkom minn qalbi l-isbaħ xewqat għal miliet u sena ġdida fis-smi fisem Marti Michel, fisem il-familja kollha tagħna, fisem il-gvern, miliet mill-isbaħ u sena ġdida mimlija għena, saħħa u għaqda. Nirringrazzjakom.